Ma jistax ikun hemm paċi fl-Ewropa jekk ma jkunx hemm paċi fil-Mediterran, hekk kien iddikjara il-Prim Ministru u mexxej Laburista Domintov fis-6 ta' Lulju tal-1973 propju 50 sena ilu u iddikjara dan waqt il-konferenza dwar is-sigurtà u l-kooperazzjoni fl-Ewropa li saret fil-kapitali tal-Finlandja Helsinki. 50 sena wara din il-konferenza One skellem mal-istoriku il-Professur Raymond John li spjega il-kuntest ta' din il-konferenza internazzjonali fi żmien it-tmiem tal-Gwerra Birda bejn l-Istati Uniti u l-Unjoni Sovjetika. Kien ifisser li l-pajjiżi tal-Ewropa kienu qed ifittxu li jkun hemm mhux biss tmiem l-era tal-Gwerra l-Birda, imma li jkun hemm paċi aħħarija bejn iż-żewġ naħat tas-superpotenzi. Il-Professur Manġon għalli Mintov kien wassal il-messaġġ ta' Malta dak li l-paċi bejn iż-żewġ naħat ma setgħetx issir jekk ma jagħtux każ lill-Mediterran. Fi żmien din il-laqgħa għolja, il-Prim Ministru Domintov kien qed jitkellem fi żmien ta' numru ta' konflitti fil-Mediterran fosthom dawk f'Iżrael u Ċipru fost oħrajn. Anzi, hu l-kunċett tiegħu kien li l-paċi hija s-sisien ta' kull stabilità bejn iż-żewġ naħat tad-dinja u għamilha ċara li anke kien lest juża l-veto jekk ma jiġix imdaħħal dokument speċifikament fuq il-Mediterran li ifisser dan kollu u kien qiegħed jgħid ukoll li għandu jkun hemm flat finali dokument li għandu x'jaqsam mal-Mediterran u li jispeċifika li paċi fil-Mediterran biss ikun hemm paċi milħuqa bejn iż-żewġ naħat tad-dinja. Din il-konferenza komplit sa sentej wara u kien propju f'Awwissu tal-1975 li Anton Buttigieg iffirma dan il-ftehim li rrefera għal paċi fil-Mediterran kif saħaq il-Prim Ministru Mintov. Storikament pajjiżna wkoll kien protagonist għat tmiem ta' tensjoni kbira bejn l-Istati Uniti u l-Unjoni Sovjetika wara laqgħa fostna bejn il-Presidenti rispettivi George H.W. Bush u Mikhail Gorbachev il-barra mix-xatt ta' Bir Żebbuġa.